Fl-2025 ix-xandir f'Malta immarka d-9 anniversarju mit-twaqqif tiegħu. Għal din l-okkażjoni speċjali il-Public Broadcasting Services nediet il-pubblikazzjoni 90 sena Vuċijiet u Identità, Memorji tax-Xandir Pubbliku. Il-ktieb jagħti ħarsa lejn l-evoluzzjoni tax-xandir Malti sa mill-ewwel sinjali tar-rediffusion fl-1935 sal-era diġitali u teknoloġika tal-lum. Miktub minn Sergio Grech, il-ktieb jagħti ġieħ lil personalitajiet li sawru x-xandir lis-sinsla teknika tal-istazzjon, inġiniera u librara li għożżu u preservaw baqal il-wirt awdjoviżiv li jiġbor fih il-memorja kollettiva ta' dan il-pajjiż. Ma' TVM News Grech tkellem dwar kif nibtet l-idea tal-ktejjeb. Ovvjament ma kienitx intrapriża faċli għaliex kif wieħed japprezza huwa kważi impossibbli li 90 sena tiġborhom, tikkompatthom b'xi ktieb. Allura żilna. Il-mumenti ħanajtek saljenti fl-istorja tax-xandir, mhux ktieb kronoloġiku lanqas, jiġifieri qbadna x-xandir ma taħt temi differenti. Fil-fatt il-pubblikazzjoni tiddokumenta bidliet kruċjali bħalma l-era tad-deheb tar-radju, mill-ewwel kunċert tal-banda King Zone sal-fenomenu kulturali tar-radju dram u l-qabża għall-kulur, it-tifkira tal-mument storiku ta' 8 ta' Lulju tal-1981 meta t-televiżjoni għadda mill-iswed u l-abjad għal era ġdida u vibranti. Iċ-chairperson tal-PBS Anna Bonnet saħqet fuq ir-responsabbiltà pubblika kontinwa tal-Istazzjon Nazzjonali. Il-kap eżekuttiv tal-PBS, l-Inġinier Keith Ketkuti, tkellem dwar ir-relevanza tal-Istazzjon Nazzjonali llum u l-isfidi qudiemu għas-snin li ġejjin biex iżomm ir-relevanza tiegħu fid-dinja diġitali. Issa nirdu nħarsu għad-90 sena oħra li ġejjin. Ovvjament dawn iġibu daqsxejn jgħidu challenges kbar għalfejn għax nafu li s-settur ta' in-nies kif iħarsu lejn il-medja jinbidel. Aħna rridu nibqgħu noffru s-servizz tagħna lill-poplu Malti, imma ovvjament nafu li rridu nużaw mezzi differenti. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li dinja ċelebrazzjoni tax-xandir pubbliku li fissru bħala pilastru tal-ħajja ċivika u kulturali Maltija. Ix-xandir nazzjonali f'kull mument importanti ta' pajjiżna kien hemm u f'kull mument ta' tkabbir tagħna bħala persuni kien hemm ukoll kien motiv importanti għat tkabbir ta' ġensna biex illum wasal fejn wasal u se jkompli jikber. Il-pubblikazzjoni tista' tinkiseb mill-PBS Creativity Hub fi Gwardamanġa.